Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield flimkien mad-Direttur Ġenerali fid-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara ħabbar skema ta' ndafa matul il-festi tradizzjonali b'kollaborazzjoni mal-Kunsilli Lokali u l-Għaqdiet tal-Banet. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li għaliha kien preżenti wkoll is-Sindku ta' Ħaltarxin Joseph Abela Gallia. Fil-fatt Ħaltarxin se jkun l-ewwel lokalità li se tgawdi minn din il-kollaborazzjoni fejn id-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni se tkun qed tipprovdi ħaddiema, makkinarju u dak kollu li hemm bżonn biex il-postijiet ikunu mnatfin kemm qabel kif ukoll wara li l-festi jiġu ċelebrati f'pajjiżna. Ramon De Guara tenna li dan is-servizz u wieħed bla ħlas u kemm jista' jkun għandu jinfirex madwar il-pajjiż. B'kemm il-komunitajiet, każini tal-Banet u organizzazzjonijiet oħrajn li jixtiequ jagħmlu użu minn dan is-servizz għandhom jagħmlu talba uffiċjali u d-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni tkun hemm biex tappoġġja lill-lokalitajiet fil-festi. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari Bedingfield sostna li permezz ta' dan l-impenn se jkunu qed iwessaw is-servizz minħabba l-importanza li jaħdmu jitfit mal-komunitajiet. Se jkun qed jiservi ta' sosten kbir għal dawk id-dilettanti tal-festa, l-lokalitajiet li jafu huma l-aħjar il-realtajiet tal-lokalitajiet għaliex ħasan nkunu aħna qegħdin nerfu il-pis tat-tindif f'dawn il-lokalitajiet wara l-festi. U kompla li l-għajnuna lill-lokalitajiet i waħda mit-toroq ewlenin biex jingħata servizz lin-nies filwaqt li sostna kif dan il-ftehim se jisservi bħala sosten fl-Indafa Nazzjonali. Mal-mikrofonu ta' One News is-Sindku ta' Ħaltarxin sostna kif dan il-ftehim se jwassal biex pajjiżna jibqa' wieħed nadif kemm mal-Maltin kif ukoll għal dawk kollha li jżuruh u jinsertaw dawn il-festi tradizzjonali imnislin fl-istorja rikka ta' pajjiżna. Il-Kunsill Lokali tagħna Ħaltarxin qed jibbenefika minn sostanzjali ta' flus fuq l-Indafa. Dis qabel il-Kunsill tagħna kien jinvesti biex isir il-Knis kull fejn jgħaddu l-marċi kif ukoll meta jinħaraq in-nar tal-art tal-festa s-Sibt isir irħassel ukoll, però grazzi għal din l-iskema il-Kunsill tagħna jibbenefika minn din biex jibqa' aktar flus fil-Kunsill Lokali u nistgħu nagħmlu proġetti oħrajn.